Forsi mux dejjem prezzaw il-sinċerita u l-lejalta tal-animali tana. Iżda f'ħalaxa, b'inizjattiva ta' kommissjoni maħluqa apposta, l annimali jett jitpoġġew fi ċentru ta' proġett f'żona li qabel kienet abbandonata. Il-Kommissjoni Monument Animali twaqfet apposta biex di konverti zona fil-periferija ta' ħalaxa bi tri arterjali f'monument li jattieġ lill l-animali domestiċi. is sibt fi' prezentazzjoni ta' disin ta' dan il-monument tkellimna ma' Twa Nivella, membru ta' din il-kommissjoni, li spiegawna kif kienet din il-żona għabel imbeda l-proġett. Il-ħmiex li kena il-lum xaj jisviluppa ma monument tal-għandemali, iż partiti għajnuna. Reni Mitzi l-skultur ta' dan il-monument spiega għanna l ħsib warajħ. l-għandemali għamu ma importanti fil-ħajatana għaffariet għedak l-ħsieb ta' dan il-monument l-anaħħari u li nipromuovu kultura favur l annimali fi proġett li ħares l-ambjent u saħan zitra jinvolvi tfal mill iskola primarja ta' ħalaxa jħawlu pjanti u siġar fi zona rib fejn għandu jisidran il-monument. Iżda spekka fost oħrajn il-kumment ta' Joseph Vella, mid-direttora tal-ħarsin tal annimali l annimali jiffurmaw part integrali mill-ħajja tal-familja Maltin, għandhom ruol u kol taħħom anki fil-produzzjoni, għal daqstant id-drittijiet tagħhom rridu jiġu mħarsa f'kull aspett. Il-messaġġ huwa wieħed ċar. Proġett bħal dan r rispett li kull wieħed waħda minna, għandu jkollu lejn l-annimali ta' madwarna.